Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija talab lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi biex jagħmel eżami tal-kuxjenza u jarek il-pożizzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista hijiex tenibbli. Delija għal dan meta kien mistoqsi fuq il-Midja Nazzjonalista dwar post li tella Jason Azzopardi fuq Facebook. Biss, jiena jekk mhux hekk imma tista' taħdem tip ta' dan it-tip fil-grupp parlamentari tiegħek. Ġibdu l-attenzjoni l dejjem ngħidha li ċardaqs il-kristall. Jiena jekk huwa minnu illi dak il-post qed jgħid hekk u jekk mhux minnu irid jiċċara Jason Azzopardi. Naħseb Jason Azzopardi għandu jagħmel eżami tal-kuxjenza għax jekk jaħseb hekk, allura verament irid jara il-pożizzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista jekk għadix tenibbli. L-erba li għadda Jason Azzopardi kiteb fuq Facebook u permezz ta' tiġbija akkuża indirettament lil Delija li għandu ftehim sigrit mal-gvern biex iħarsu l-interessi ta' xulxin. Azzopardi tteggħa esponenti u deputati nazzjonalisti li ftit li xejn jagħtu appoġġ lil Adrian Delija, bħal Carol Aquilina, Claudette Buttigieg, Ivan Bartolo, Karl Guder, David Stellini, Claudia Grech, Mark Anthony Sammut, Alex Perici Calascione, Rosette Take, Manuel Delija u Andrew Borg Cardona. Itteggħa wkoll il-ġurnalisti tat-Times Jacob Borg, Keith Mikallef u Ivan Camilleri, ġurnalisti qrib il-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil li ta' kuljum f'dawn il-ġimgħat kitbu dwar Adrian Delija. L-ewwel li wieġeb lil Jason Azzopardi kien id-Deputat Nazzjonalista Mario Gallia li kien stqarr li Busuttil m'għandux iżomm is-siġġu parlamentari. Gallia wieġeb lil Azzopardi bl-istess tiġbija u akkużah li qed jagħmel l-autogols apposta. Il-plejers bħal politiċi ġieli jagħmlu xi autogol, ma ġara xejn, kulħadd jiżbalja. L-importanti li l-autogols ma jsirux apposta u fil-politika tista' tagħmilha bil-moħħbi. Min irid jifhem, ħajifhem, kiteb Gallia, bitweġiba ċara għal dak li kiteb Jason Azzopardi. Sakemm imbagħad irreaġixxa Adrian Delija. Ir-relazzjoni bejn Delija u Azzopardi ma bdietx fuq siq tajba sa mill-mument li Delija ħabbar li se jikkontesta għal kariga ta' kap nazzjonalista. Jason Azzopardi kien għajjar lil Adrian Delija żiemel ta' Troja ta' Kastilja. Għal minn hekk Azzopardi li kien appoġġja lil Chris Sajt fit-tellieqa għall-kap fjum il-votazzjoni kellu inċident ma' qraba ta' Delija, tant li kellhom jissejħu l-pulizija. F'dawn is-sena u 4 xhur ir-relazzjoni bejn il-kap nazzjonalista u Jason Azzopardi ftit li xejn marret għall-aħjar. Bil-ġurnali rrappurtaw li Jason Azzopardi u Beppe Fenekadami kienu għadin jorganizzaw il-laqgħat sigrita biex ikeċċu lil Delija minn kap. Sa din il-ġimgħa stess Azzopardi marma Delija l-qorti. Iżda kif jixtu il-filmati kien f'pożizzjoni skomda u ftit li xejn beda jagħti każ ta' x'inhu jgħid Delija. Dan kollu jkompli konferma li relazzjoni bejn il-fazzjoni ta' Delija u l-fazzjoni ta' Busuttil sejra mill-ħażin għall-ar u l-Partit Nazzjonalista jinsab f'sitwazzjoni miżera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.